Madwar 22,000 pensjonant se jgawdi minn tnaqqis fit-taxxa fuq il-pensjoni tagħhom. Ta' dawn id-dettalji l-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia li spjega kif it-tnaqqis se jseħħ fuq medda ta' sentejn u dan bħala parti mir-riforma fil-pensjonijiet. Farrugia fisser li minn din is-sena pensjonanti miż-żewġin mhux se jħallsu taxxa fuq l-ewwel 13,500 euro li jdaħħlu mill-pensjoni filwaqt li pensjonanti singoli mhux se jħallsu taxxa fuq l-ewwel 10,500 euro. Dan se jwassal biex il-pensjonanti f'pajjiżna ikunu l-uniċi fl-Ewropa li ma jħallsux taxxa. Hemm numru ħafna iktar li ħajkun qegħdin igawdu biż-żidiet illi ħankomplejna nagħtu fir-riforma tal-pensjonijiet minn ġewwa pajjiżna, imma apparti minn hekk għall-ewwel darba se nkunu qegħdin naslu bissa s-sena d-dieħla kull pensjonant ġewwa pajjiżna nkunu l-uniku pajjiż li l-pensjonanti ma jħallsux it-taxxa. Farrugia żied li meta mqabbel mal-2015 din is-sena pensjonanti singoli u miż-żewġa se jaraw ukoll żieda fil-pensjoni kontributorja. Fil-fatt pensjonanti singoli se jirċievu 141 euro u 75 ċenteżmu fil-ġimgħa, jiġifieri 13 euro u 94 ċenteżmu iżjed, filwaqt li pensjonanti miż-żewġa se jirċievu 153 euro u 41 ċenteżmu, żieda ta' kważi 10 euro. Żidiet li se jwasslu biex il-pensjoni minima nazzjonali tqarreb ir-rata ta' dħul minimu. Ħankunu qegħdin nilħqu it-target prinċipali li fil-waqt li ħaddieħor nisa lill-pensjonanti tal-lum, dan il-gvern ħaseb fil-pensjonanti tal-lum u l-mira hija li l-pensjoni minima nazzjonali tilħaq is-60% tal-medja ta' dħul nazzjonali.